Tul il-jum kienu konfermati 24 każ ġdid tal-COVID-19 f'pajjiżna fil-waqt li fiqu 65 persuna mill-virus. Fortunatament ma kienet reġistrata l-ebda mewta bejn it-3 u l-4 kaġun tal-pandemija bl-ammont ta' vittmi baqa' 411. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar il-każijiet attivi niżlu għal 522 bil-każijiet totali issa tilgħu għal 30,063 persuna minn Marzu l-hawn sissa fiqu 29,130. Fl-aħħar 24 siegħa saru ftit anqas minn 2000 swab test fil-waqt li sa issa 90,173 persuna ingħataw it-tieni doża tal-vaċċin. L-awtoritajiet tas-saħħa tikomplu itennu li anke jekk persuna tkun tlaqmet biż-żewġ dożi tal-vaċċin xorta wieħed irid jibqa' jirrispetta l-miżuri restrittivi fosthom l-ilbies tal-maskri u d-distanza soċjali. Matul l-aħħar buletin mediku s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Xarmin Gawċi kienet spjegat li 3/4 mill-każi ġodda li qed jiġu reġistrati lokalment huma il-varjant tar-Renju Unit.